Fil-Palazz ta' San Anton f'Ħattart ġiet imnedija l-edizzjoni tal-2025 tal-August Moonball, organizzat mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta b'risq il-Malta Community Chest Fund. Din se tkun it-tieni darba li l-avveniment qed isir taħt il-patronċinju ta' Miriam Spiteri de Bono li se tospita l-attività flimkien ma' żewġha fil-Kastell Storiku tal-Verdala. Il-ballu prestiġjuż li ser isir nhar is-Sibt 9 ta' Awwissu se jkun komplet b'atmosfera eleganti u raffinata li tgħaqqad il-klassi mal-ġenerożità. Il-ġnien tal-palazz ser ikun imżejjen bi fjuri għall-okkażjoni u dawk preżenti se jkunu jistgħu jgawdu serata mużikali b'interpretazzjoni live mill-Banda tal-Forzi Armati kif ukoll mill-Big Band Brothers flimkien Michael Umbeat ta' livell għoli. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-President Spiteri de Bono saħqet fuq l-importanza li avvenimenti bħal dawn ikomplu jsaħħu s-sinsla tas-soċjetà, il-ġenerożità taċ-ċittadini li jażlu li jikkontribwixxu minn dak li għandhom għal persuni li jinsabu f'sitwazzjonijiet ta' bżonn. Il-President kienet akkumpanjata minn Sina Buġejja, il-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund, li spjegat kif l-attivitajiet organizzati minnhom, inkluż dan il-ballu, huma ta' għajnuna għal bosta nies f'diversi sitwazzjonijiet. Fakret ukoll li l-ispejjeż tal-kura tikomplu jolew u għalhekk kull kontribuzzjoni tagħmel differenza.